Malta se tagħti l-appoġġ tagħha biex jintlaħaq ftehim ta' negozju ħieles bejn l-Unjoni Ewropea u l-Awstralja. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Melbourne flaqa mal-Kunsill Ewropew Awstraljan għan-negozju fejn spjega kif fid-dawl ta' taħdidiet bejn iż-żewġ kontinenti Malta temmen li tali ftehim ikun ta' benefiċċju għal kulħadd. Dr. Muscat fisser kif iż-żjara tiegħu għandha tifsira ewlenija fil-qafas tal-investiment bi programm intis biex iż-żewġ naħat jesploraw opportunitajiet ġodda ta' xogħol. Spjega wkoll kif il-ġid nazzjonali ta' pajjiżna kiber brata ta' 7%, tkabbir li wasal bit-tisħiħ tal-oqsma tradizzjonali u bil-ftuħ ta' oqsma ġodda, fosthom it-turiżmu mediku, il-farmaceutika, il-produzzjoni tal-marijuana għall-użu mediċinali u issa anke bil-blockchain. Saħaq li huwa b'dan il-mod miftuħ li pajjiżna iħares lejn in-negozju u għalhekk huwa favur li l-Unjoni Ewropea timxi lejn ftehim li jiffaċilita l-investiment bejna u l-Awstralja. Il-Prim Ministru spjega kif il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea mistenni iġib inqas ġid u għaldaqstant hu naturali li l-Ewropa tmur għal ftehimiet ma' sħab ewlenin oħra fejn minkejja kwistjonijiet tekniċi, speċjalment fil-qasam agrikolu, is-sitwazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Awstralja hija pożittiva. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Ewropew Awstraljan għan-negozju, Jason Collins, qal li l-Ewropa hija l-iktar sieħeb sinifikanti għall-Awstralja. Sostna li l-Kunsill jaf li jista' jafda fuq Malta għall-appoġġ li għandu bżonn biex ir-relazzjoni bejn iż-żewġ kontinenti tilħaq il-potenzjal qawwi li għandha billi jaċċessaw b'mod iktar faċli is-swieq ta' xulxin. Simon Crean, ex-mexxej tal-Partit Laburista u ex-kap tal-Oppożizzjoni fl-Awstralja, faħħar ir-riżultati pożittivi li qed tikseb Malta u fissirhom bħala x-xewqa ta' kull amministrazzjoni. Waqt din il-laqgħa għamlu l-interventi tagħhom ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela u l-Kummissarju Oli Malti għall-Awstralja Charles Muscat.